Fl-aħħar 9 snin, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili investa mal-14 miljun u 400,000 euro biex itejjeb il-flotta u l-amministrazzjoni. Ħabbar dan id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla hekk kif spjega li bekk inġibu b'kollox 95 vettura. Fost oħrajn Bsajla elenka l-vetturi tal-aħħar teknoloġija u li jtejbu l-operat tad-Dipartiment f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza fosthom 30 vetturi tat-tifi tan-nar iżda mhux biss. Investejna wkoll f'makkinarju ieħor, industrial fire engines, blaqwa teknoloġija, għax mhux illi ġib il-fire engine biss, illi hija tkun mamra blaqwa apparat u blaqwa teknoloġija. Ġibna wkoll żewġ rotators, telehandlers u żewġ HIABs. Daw ftit ikonna bżonnhom imma f'każ illi jkollok xi maltempata kbira, illi bħalma ġara fl-2019, jew terremot. Inti għandek makkinarju illi bih tista' tarfa' affarijiet kbar bħal siġar, billboards u tkun tista' tibqa' dejjem inti operattiv. Bsajla fil-fatt spjega kif fl-aħħar 3 snin inġibu 52 vettura, fl-2021 biss inġibu 21. Huwa spjega wkoll kif id-Dipartiment qed jistenna addizzjoni ta' aktar vetturi sa tmiem din is-sena. Fost dawn hemm hydraulic platform vehicle imlaqma Colossus u li titla sa tul ta' 70 metru. Dan sewa kważi 1,400,000 euro. Għandu jasal l-ikbar trakk li jista' jkollu l-pajjiż dak il-hydraulic platform ta' 70 metru, imma wkoll f'makkinarju ieħor illi ma tantx ikun jidher bħal ngħidu aħna li jkollok breathing apparatus, jiġifieri l-ossiġnu tan-nifs illi jista' jagħti arja lil ħadd ieħor. Għandna wkoll purtieri biex jilqgħu id-duħħan milli jinferxu fil-blokka. Id-direttur żied jgħid kif tul is-snin saru wkoll numru ta' donazzjonijiet lid-Dipartiment u li ammontaw għal madwar 900,000 euro. Minn dawn il-fondi nxtraw fost oħrajn water carriers, pickups, tractors u turntable ladder. Tenna wkoll li daqs se jsir xogħol fl-istazzjonijiet tad-Dipartiment. Għadna ħsieb ukoll illi 3 stazzjonijiet illi għandna ġewwa ta' Kandja, ġewwa Xemxija u ġewwa Ħalfar nagħmluhom estensjoni inkabruhom ukoll ħalli jilqgħu għal din id-domanda kemm tal-riżorsi umani kif ukoll tal-vetturi illi huma maħsubin illi jiġu jew illi tiġa għandna. Is-Sur Bsajla ħabbar ukoll li hemm ħsieb li jiġu mtejba sezzjonijiet tal-klib u dik tal-Urban Search and Rescue biex jaħdmu b'aktar effiċjenza flimkien. Dan apparti l-pjanijiet ta' stazzjon ta' tifi tan-nar f'Santa Venera u l-bidu tax-xogħol fil-Fire Station tal-Furjana li bħalissa jinsab fil-fażi ta' tenders.